Fil-katekezi tagħna llum eżisti xtaqt li nirrifletti ftit dwar is-saċerdot u l-familja kif huwa ppreżentat lilna fittra partikolari li l-Papa Giovanni Paolo II f'ħames ix-xirka tal-1994 kien kiteb lis-saċerdoti. Il-Papa Giovanni Paolo II kellu ħafna l-qalbu li f'ħames ix-xirka aħna mhux biss niċċelebraw it-twaqqif tal-Ewkaristija imma magħha wkoll niċċelebraw it-twaqqif tas-saċerdozju. U għalhekk fil-pontifikat tiegħu bħala Papa għamilha sa mill-bidu nett sal-aħħar mumenti tiegħu illi f'ħames ix-xirka jikteb ittra li hija indirizzata lis-saċerdoti. U allura f'dawn l-ittri li Giovanni Paolo II kiteb insibu diversi temi anke skont il-ħajja tal-Knisja kif kienet għaddejja f'dik is-sena partikolari. U fl-1994 il-Knisja iddedikat sena lill-familja sabiex tingħaqad ukoll mal-inizjattiva tal-Ġnus Magħquda li dik is-sena kienet iddedikata lill-familja. U l-Papa Giovanni Paolo II fil-fatti insista ħafna f'dak il-mument illi l-Evanġelju tal-familja l-ewwel ħabbru kien Kristu innifsu meta għex fil-familja ta' Nażaret. Imbagħad jgħid illi anke l-Knisja komplet tħabbar dal-Evanġelju tal-familja bir-referenzi lejn il-familja li aħna nsibu fit-Testament il-Ġdid. U jgħid illi anke wara il-Knisja baqgħet ix-xandar dik li tgħidilha l-Knisja tad-dar. Hija kelma li l-Knisja tuża l-familja, il-Knisja tad-dar kemm huma esperjenzi u kummenti sbieħ aħna maħniex hawnhekk nitkellmu fuq il-familja fiha nfisha ma' relazzjoni tas-saċerdot mal-familja. Miku għandna aktar ċans biex napprofondixxu. U l-Papa jħalli anke f'idejn is-saċerdoti eżistijej propju t-tagħlim tal-Knisja fuq il-familja b'mod speċjali. Dak li huwa jingħad fil-eżortazzjoni postsinodali Familiaris Consortio tal-1980 meta il-Papa Giovanni Paolo II nnifsu kien laqqa l-isfijiet tad-dinja kollha sabiex jirriflettu fuq il-qagħda tal-familja u l-pastorali mal-familja fid-dinja tal-lum li hu jsejħilha bħala l-Magna Carta tal-Appostolat għall-familja. Il-Papa wkoll isemmi li kif il-papijiet matul l-istorja wkoll huma enfasizzaw eżistijej fejn nidħol l-importanza tal-familja, isemmi pereżempju l-enċiklika Humanae Vitae tal-Papa Pawlu VI, isemmi id-dokument Gaudium et Spes il-partijiet tal-Konċilju Vatikani II fejn jitkellmu anke fuq iż-żwieġ u fuq il-familja. Però l-saċerdoti Giovanni Paolo II f'ħames ix-xirka tal-1994 afdalhom mod partikolari f'idejhom ittra illi huwa stess il-Papa Giovanni Paolo II kiteb lill-familji. Mela interessanti dal-ħsieb tal-Papa minkejja li hija ittra indirizzata lill-familji, il-Papa qed jafda f'idejn is-saċerdoti sabiex ikunu huma li ispirati minn din l-ittra joħolqu inizjattivi pastorali ġodda lejn il-familji. U sabiex wieħed jifhem daqsxejn ftit il-qalba u l-iskop ta' din l-ittra li Giovanni Paolo II kiteb lill-familji, hawnhekk nixtieq nagħmel parentesi żgħira inħeġġeġ il kulħadd jekk għadna ma qrajniex din l-ittra wara tant snin li ilha nkitbet għadha rilevanti ħafna. Inħeġġeġ il kulħadd sabiex jaqra. Nixtieq illi naqra hekk biex tgħin minn din l-ittra ftit fit-tul, però jagħtukom ftit hekk anke daqsxejn il-qalba l-ħsieb dak li hemm f'Giovanni Paolo II. Ħanisimgħu lilu nnifsu stess li qiegħed jindirizza lill-familji permezz din l-ittra. Fil-fatt aħna naqra il-bidu se naqralkom l-ewwel ġiex numri ta' din l-ittra u anke n-numru l-ewwel tliet u n-numru 4. L-ittra tibda hekk. Eżis familji, notaw li l-Papa tindirizza lill-familji f'dan il-mument. Iċ-ċelebrazzjoni tas-sena tal-familja hija okkażjoni sabiħa lija biex niġi nħabbat il-bieb ta' kull dar. Ħerqan li nsellmilkom b'imħabba li ma bħala u ngħaddi ftit ta' żmien magħkom.
Araw blimma relazzjoni personali Ġwanni Pawlu T jixtieq jidħol f'kull familja permezz dil-litra. Dan qed nagħmlu b'dil-litra u nibda bil-kliem tal-enċiklika Redemptor Hominis li ħarġet fl-ewwel ġranet tal-Ministeru tiegħi bħala suċċessur ta' San Pietru. Fija kont ktibt lil bniedem u t-triq tal-Knisja. B'dawn il-kelmiet rid qabel xejn infakkar il-ħafna triqat li minnhom jgħaddi l-bniedem u fl-istess waqt nuri bil-qawwa kollha kemm tixtieq il-Knisja tkun qrib il-bniedem huwa u miexi mit-triqat ta' ħajtu f'din id-dinja. Il-Knisja tissieħeb fil-ferħ u t-tamiet, fin-niket tuqtih il-qalb tan-nies fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Żgura fuq li żgura li hu Kristu nnifsu li qabbada timxi minn dawn it-triqat. Kristu rrid jafda l-bniedem lill-Knisja bħala t-triq tal-missjoni u l-ministeru tagħha. Nistgħu jekk eżisti nagħmel mill-ewwel applikazzjoni għas-saċerdot għax jekk Ġwanni Pawlu T taħalli dil-litra f'idejn is-saċerdoti apparti f'idejn il-familji, xi tfisser għas-saċerdot li jisma' dal-kliem tal-Papa? Ejjew nbidlu daqsxejn il-kliem illi jgħid il-Papa, nqallu l-kelma Knisja u npoġġu kelma saċerdot minflok. Ejjew nisimgħu dan il-kliem tal-Papa. B'dawn il-kelmiet rid qabel xejn infakkar il-ħafna triqat li minnhom jgħaddi l-bniedem u fl-istess waqt nuri bil-qawwa kollha kemm jixtieq is-saċerdot ikun qrib il-bniedem huwa u miexi mit-triqat ta' ħajtu f'din id-dinja. Is-saċerdot jissieħeb fil-ferħ u t-tamiet, fin-niket u ħtieq il-qalb tan-nies fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Żgur fuq li żgur li huwa Kristu nnifsu li qabdu jimxi minn dawn it-triqat. Is-saċerdot irid jafda l-bniedem lilu l-saċerdoti sħabu bħala triq tal-missjoni u l-ministeru tiegħu. Kristu rid jafda l-bniedem lis-saċerdot bħala triq tal-missjoni u l-ministeru tiegħu. Kull ma minna qrajna s'issa dak li nqal Ġwanni Pawlu T għall-Knisja minniħa s-saċerdot. Kemm toħroġ ġiġa sabiħa is-saċerdot li qed jakkumpanja lill-bniedem u allura lill-familja fil-mumenti kollha tagħha. Kemm sabiħa jekk nibdew nħarsu anke lejn is-saċerdot u s-saċerdot ħares anke lejh innifsu bħal dak li qed jakkumpanja lill-familja f'kull fażi tagħha. Ħankompli naqra issa kliem Ġwanni Pawlu T. Fost dawn it-triqat kollha il-familja l-ewwel waħda u l-aktar importanti. Mela jekk Ġwanni Pawlu T qed jgħid isma' mhux biss il-bniedem huwa triq tal-Knisja, imma l-familja hija triq tal-Knisja. Jekk dina hija l-iktar waħda importanti u hija l-ewwel waħda. Is-saċerdot irid jagħmel mistoqsija quddiem dal-istatement tal-Papa. Il-familja hi għas-saċerdot u ħanikwota tal-Papa l-ewwel waħda u l-aktar waħda importanti fil-pastorali tiegħu. Għax jekk hija l-ewwel waħda u l-aktar waħda importanti għall-Knisja ma tistax ma tkunx l-ewwel waħda u l-aktar waħda importanti għas-saċerdot. Ġwanni Pawlu T jgħid it-triq ta' kulħadd iżda t-triq partikolari għax m'hemmx oħra bħala, hawnhekk qed jgħid għaliex daqshekk partikolari l-familja. L-istess bħal kull individwu li wkoll ma hemmx ieħor bħalu. It-triq li minna l-bniedem ma jistax joħroġ. Tantu veru dan li bħala regola il-bniedem jiġi fid-dinja fih dan familja. U nistgħu ngħidu li l-bniedem jaf lil familja l-eżistenza tiegħu bħala individwu. Meta m'għandux familja l-bniedem iġarrab b'dbatija u nuqqas taqsim il-qalb li jibqgħu itaqluh tul ħajtu kollha. Il-Knisja b'talba ħerqana tersaq ribdaw kollha li jgħaddu minn qadiet bħal dawn. Għax taf sewwa x'inhu dmir fondamentali
li għandu jkollha l-familja. Il-Knisja taf ukoll li l-bniedem jitlaq miħdan il-familja tiegħu biex fiħdan il-familja ġdida tiegħu isseħħ il-vokazzjoni partikolari tiegħu fil-ħajja. Ukoll għal min jagħżel li jibqa' għażeb jew xebba, il-familja tibqa' lih l-orizzont tal-eżistenza tiegħu. Biex ngħidu hekk, tibqa' dik il-komunità fundamentali li fiha sseħħ in-nisġa tar-relazzjonijiet soċjali kollha tiegħu. Minn dawk l-aktar qrib sa dawk l-aktar imbeda. Ma nitkellmux ta' spiss dwar il-familja tal-bnedmin meta nkunu nitkellmu dwar in-nies kollha li qed jgħixu fid-dinja. Il-familja għandha l-bidu tagħha f'dik l-istess imħabba li biha Alla ħabb il-ħallieq. Li biha Alla l-ħallieq iħaddan il-ħolqien kollu kif ġant qal fil-bidu.